Spiss jiġrilna li nifhmu l-qudusija bħala l-osservanza riġida ta' ruxmata preċetti u liġijiet. Imma meta kien iffaċċjat b'din is-sitwazzjoni, Ġesu offra triq aktar sempliċi, dik tal-imħabba ta' Alla u l-imħabba tal-proxmu. Fl-esortazzjoni apostolika tiegħu Gaudete et Exultate, il-Papa Franġisku jitkellem dwar dan ukoll. Fit-Testament il-ġdid, Ġesu jiġbor il-liġi l-10 kmandamenti f'żewġ kelmiet. Ħobb il-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu, bil-kapaċitajiet, bil-ħiliet tiegħek kollha, u ħobb il-għajrek bħalek innifsek. U propju l-Papa jfakkarna illi dawn mhumiex żewġ formuli li jippreżentalna Ġesu biex insiru qaddisin, imma formula waħda, iż-żewġ tuċuħ tal-istess munita. Jekk inti tħobb lill-Alla, hemm bżonn illi tħobb il-għajrek. Inti ma tistax tħobb il-għajrek u ma tħobbx lill-Alla illi ħalqek. Wara kollox, Alla għamlek ġbija tiegħu u hekk għamel lil-ħuk lill-oħtok. Li l-koll għamilna ġbija tiegħu u għalhekk anki aħwa ta' xulxin u liet l-istess missier. Il-Papa jrid ifakkarna illi biex insiru qaddisin għandna bżonn ta' xulxin. Ma nistgħux naslu l-ġenna jekk mhux flimkien. Għalhekk il-Knisja, għalhekk il-komunità, aħna nsiru qaddisin bl-għajnuna ta' xulxin, bl-eżempji ta' xulxin, bil-korrezzjonijiet illi nagħmlu xulxin. Waħda mill-eqdem prattiċi fil-Knisja dejjem kienet il-korrezzjoni fraterna. Jekk ħuk żbalja, ikkorreġih, għadru, ħobbu u riħi triq it-tajba, jekk imbagħad jibqa' jippersisti u l-iżbal jibqa' ma jarfux, imbagħad iva ħalli tieħdu f'idejn l-awtoritajiet. Xi fisser dan? Ifisser illi aħna bħala Knisja hemm bżonn nagħtu iktar valur lill-komunità. Il-parroċċi tagħna, il-komunitajiet tagħna huma l-post ideali fejn aħna nistgħu ngħinu lil xulxin nikbru fil-qdusija. Kemm drabi forsi niżolaw ruħna, kemm anki fil-Knisja sfortunatament qiegħed jinfirex l-individwaliżmu, naħsbu li nistgħu nipprattikaw il-fidi waħedna il-ġewwa mill-bieb tad-dar tagħna, imma barra ma' xulxin, ma' ħutna, ma' nesprimu bl-ebda mod dak li nemmnu fih. Anki s-soċjetà tal-lum qiegħda bil-modi tagħha, bit-tfixkil tagħha, iġġielna nżommu, nikkonfinaw il-fidi għal xi ħaġa għall-isfera privata. Imma aħna ma nistgħux insiru qaddisin jekk ma nurux lid-dinja bil-ferħ li tiltaqa' ma' Kristu, kemm ħaġa sabiħa li jkollok il-Kristu fil-ħajja tiegħek. Għalhekk propju anki San Ġagbu fl-ittra tiegħu ifakkarna illi l-fidi tagħna irridu nuruha mill-Emil. Propju min jixtieq isir qaddis ma jistax biss joqgħod jippontifika fuq il-fidi tiegħu u jgħid kemm jemmen falla u jaqaf hemm, imma hemm bżonn li din il-fidi ipoġġiha fil-prattika. Kif tfakkarna wkoll l-Iskrittura, il-karità tagħti kotra ta' dnubiet u tassew illi il-vera fidi ipprattikata hija propju l-fidi li aħna ngħixu fl-imħabba, fil-ħniena, fil-karità, fil-ġenerożità, fid-djakonija, fis-servizz, fil-qadi illi nuru maħotna fil-bżonn. Din żgur li hija tema ħafna l-qalb il-Papa Franġisku, mhux ta' bxejn illi ftit biss ta' snin ilu sejjaħ il-ġublew tal-ħniena, propju biex ifakkarna li l-ħniena hija waħda mill-akbar opri li jista' jwettaq in-nisrani fil-ħajja tiegħu biex jgħix bħal Kristu. Il-ħniena mhijiex biss għal dik is-sena imqazza li jgħixna flimkien, imma il-vokazzjoni sejħa tan-nisrani matul ħajtu kollu. Jekk aħna nuru ħniena mal-oħrajn, jekk aħna inwettqu tassew l-opri tal-ħniena, nistgħu ngħidu li għandna ċertifikat iffirmat għall-ġenna u tassew nistgħu mbagħad minn wiċċna minn quddiem ngħidu li qed infittxu u irnexxielna naslu għat-triq tal-qdusija.